Pajjiżna ġie rikonoxxut mal-aqwa 7 destinazzjonijiet fid-dinja li wieħed għandu jżur din is-sena b'rabta diretta mal-Malta Biennale li se jittella minn Marzu li ġej. Dan ir-rikonoxximent ingħata minn Artsy, il-pjattaforma diġitali bbażata fi New York li hi waħda mill-aktar segwiti fid-dinja fil-qasam tal-arti. Artsy poġġiet lil Malta spalla ma' destinazzjonijiet ta' fama li din is-sena qed jospitaw ukoll avvenimenti artistiċi kbar. Fosthom il-Biennale ta' Venezja fl-Italja li hu meqjus bħala l-aktar prestiġjuż fid-dinja u l-Biennale ta' Sydney fl-Awstralja. Globalment, fl-2026 qed jiġu organizzati madwar 30 wirja artistika maġġuri, b'16 minnhom ikunu biennali jew triennali. Stqarrija minn Heritage Malta, l-organizzatriċi tal-Malta Biennale 2026, saħqet li dan l-avveniment prestiġjuż, it-tieni wieħed għal pajjiżna, qed ikompli jiġbed attenzjoni qawwija fil-midja internazzjonali. Fil-fatt, diversi rivisti u siti speċjalizzati fl-arti bħall-Art Forum, Southwest Contemporary u l-ITN qed jagħtu prominenza lill-avveniment ta' pajjiżna. L-ITN li hi bbażata fil-Ġermanja saħansitra ddeskrivit lil Malta bħala destinazzjoni unika għal matul ir-rebbiegħa li ġejja. One News li taqa' maċ-Chairman ta' Heritage Malta Mario Kutajjar li esprima sodisfazzjon għal dawn ir-rikonoxximenti prestiġjużi, partikolarment dak minn Artsy li hu ta' unur kbir għal Malta. Huwa qal li dan mhux biss jikkonferma s-suċċess tal-Malta Biennale f'qasir żmien iżda jsaħħaħ ukoll il-pożizzjoni ta' pajjiżna fil-kalendarju internazzjonali tal-arti kontemporanja. Skontu, il-fatt li Malta qed tiġi meqjusa bħala destinazzjoni ewlenija waqt il-Biennale juri l-potenzjal kulturali u storiku li għandna. Il-kunċett li għandu dal-Biennale, ġifieri li jiddialoga mal-passat biex nifmu iktar lil nfusna llum. Ma l-ebda Biennale ieħor b'dak il-kunċett. Tantu hekk li l-UNESCO kienet tagħtna l-patronaġġ tagħha l-uniku Biennale mit-350 Biennale li hawn madwar id-dinja. It-tieni edizzjoni tal-Malta Biennale se tittella bejn 11 ta' Marzu u 29 ta' Mejju li ġejjin fi 11 il-mużew u sit storiku mmexxija minn Heritage Malta fil-lokalitajiet tal-Belt Valletta, il-Birgu, ix-Xara u ċ-Ċittadella fir-Raba Tgħawdex. Taħt id-direzzjoni artistika ta' Rosa Martinez, li hi magħrufa internazzjonalment, il-Malta Biennale se jlaqa' aktar minn 100 artist ġejjin minn 39 pajjiż f'29 padiljun nazzjonali u tematiċi. Minn barra l-wirjiet, il-Malta Biennale 2026 li wkoll qed isir taħt il-patronċinju tal-President ta' Malta se joffri programm estensiv b'aktar minn 80 attività edukattiva għal kull età u 12 attività oħra marbuta mal-avveniment.